Bħalissa, il-Kummissjoni Ewropea qed taħdem fuq 5 strateġiji sabiex tiġġieled kontra d-diskors ta' mibeda fenomenu li llum issibu kuljum fuq il-medja soċjali. Dan intqal mill-Kummissarju Ewropew għall-Ugwaljanza Elena Dalli ma' One News waqt konferenza organizzata mill-Uffiċċju tal-Kummissjoni Ewropea f'pajjiżna. Ovvjament inti f'Ewropa u f'dinja ngħidina ta' violenza f'dinja ta' hate speech, inti ma jistax ikollok ugwaljanza. Il-Kummissjoni Ewropea diġà ħarġet b'5 strateġiji għall-ugwaljanza u fost dawn hemm ix-xogħol li qegħdin nagħmlu sabiex nindirizzaw il-kwestjoni tal-hate speech u tal-vjolenza. Waqt din il-konferenza kien hemm preżenti wkoll il-Ministru għall-Ugwaljanza Owen Bonnici li qal kif dan il-Gvern ħadem biex neħħaq il-libel kriminali u anke riċentament ħabbar l-ewwel strateġija kontra r-razziżmu. U allura aħna qegħdin kemm jista' jkun naħdmu biex inkomplu nedukaw lin-nies kontra il-hate speech. Wieħed mill-eżempji huwa l-Strateġija Nazzjonali tar-Razziżmu li għandna kemm nidejna fejn għandha approach orizzontali inkluż il-hate speech biex il-hate speech ma jibqax iktar parti mill-lessiku ta' pajjiżna. Il-kap tar-rappreżentanza tal-Kummissjoni Ewropea f'Malta, Elena Grek, qalet kif il-Kummissjoni Ewropea poġġiet id-diskors tal-mibeda bħala qatt kriminali.